Imbeda proċess biex jiġu identifikati artijiet tal-gvern li jistgħu jiġu żviluppati bil-bini u minflok jinbidlu fi spazji miftuħa. Ħabar dan il-Prim Ministru Robert Abela waqt li kienet jindirizza l-Parlament f'diskors dwar l-estimi finanzjarji tal-Uffiċċju tal-Prim Ministru brabta mal-baġġett għas-sena d-dieħla. Fil-fatt il-Prim Ministru spjega li dawn l-artijiet li jistgħu jinbnew għandhom valur mhux żgħir, iżda l-Gvern jaraf li jkunu spazju ħodor fl-urban. Dawhekk dal-artijiet li jiswew qed nitkellmu l-eventwali ħsieb mhux biss li morru għal artijiet li jiswew 20 ta' miljuni, imma li nkomplu nżidu artijiet li għandhom tista' tgħid miljuni ta' euro ta' valur fis-suq u flok nibnuhom hemmhekk se nkunu qegħdin nagħmlu proġetti ħodor u ambjentali fuqhom li jkunu jistgħu jiġu preservati għal poplu tagħna sabiex il-familji tagħna fil-weekend wara li jispiċċaw ix-xogħol ikun jistgħu morru mal-ħbieb tagħhom mal-familja tagħhom u jirrikrejaw ruħhom fihom. Din ma kienx l-unika tħabbira tal-Prim Ministru fil-Parlament. Dan kif ħabar ukoll li mis-sena d-dieħla tibda taħdem sistema tal-Gvern paperless u għalhekk se jinqalbu sistemi minn dawk tradizzjonali ta' filing manwali. Dan sistema nsejħa Corporate Electronic Document bħala parti mill-istrateġija fis-servizz pubbliku dwar id-diġitalizzazzjoni. Is-sena d-dieħla tkun installata s-sistema ċentrali tal-mita li l-ewwel se tkun qed tibda mill-uffiċċju tiegħi u l-entitajiet kollha li jaqgħu taħtu. Minn hemm imbagħad fuq medda ta' snin nibdew nifirxu ftit u fuq is-sistema ċentralizzata biss jekk għand il-mita din qed nitkellmu għand il-mita, l-investiment se jkun hemmhekk ta' 20 miljun euro. U eventwalment dan hu investiment li se jibqa' jiżdied u jilħaq sa 40 miljun euro. F'dan ir-rigward il-Prim Ministru sostna li Malta f'dan il-qasam għandha kredibilità kif żammet l-ewwel post fl-Ewropa fl-Government Benchmark maħruġ mill-Kummissjoni Ewropea. Intant il-Prim Ministru Robert Abela temm jaċċenna għal budget Malta Ġusta li bieħed ikompli jissaħħaħ pajjiżna. Aħna sur President it-triq tagħna it-triq li f'dan il-budget ratna nagħtu l-ikbar żieda li qattajna fil-pensjonijiet, l-ikbar żieda illi qattajna fiċ-Children's Allowance. Ħolqien allowance ġdida għal dak l-istudenti li jibqgħu jistudjaw post-sekondarja. Tajna benefiċċji ġodda li ma kinux jeżistu qabel. Komplejna ninvestu fl-Awċin u l-Maltin u komplejna nimmodernizzaw lil dan il-pajjiż. Dal-budget huwa it-tieni minn 5. It-tieni minn 5 fil-pjan tagħna li bih nibqgħu insaħħu lil dan il-pajjiż fuq kollox budget li permezz tiegħu komplejna noħolqu Malta ġusta.